Il-mozzjoni fisem il-Partit Laburista ġiet ippreżentata mid-deputati Laburisti George Vella u Luciano Busuttil. Fil-mozzjoni il-Partit Laburista jinnota li Richard Kakija Caruana ta' parir lill-Gvern Malti u b'mod attiv fittex sistema biex ma jkunx hemm kontabilità parlamentari għal dawn id-deċiżjonijiet. Ġie żvelat ċar li kien qiegħed jimmanipola flimkien ma' pajjiż barrani biex jiġu introdotti sistemi f'pajjiżna u istituzzjonijiet f'pajjiżna illi tajb jew ħażin dal-mod kien qiegħed isib mezz kif idurnu wara s-sovranità tal-Parlament. Il-mozzjoni tal-Partit Laburista tenfasizza li bl-aġir tiegħu Richard Kakija Caruana ħares aktar l-interessi ta' pajjiżi oħra milli dak ta' pajjiżna. Fl-istess waqt il-mozzjoni tiddeplora li b'din id-deċiżjoni il-Parlament Malti inqabes f'materji sensittivi, aktar u aktar meta lanqas kien hemm diskussjoni pubblika u meta il-materji konċernati ma kinux inklużi fil-mandat elettorali tal-Gvern. Għaldaqstant il-Partit Laburista qed jitlob li jkun iċċensurat l-aġir ta' Richard Kakija Caruana, waqt li qed jitlob lill-Prim Ministru biex jeżiġi għar-riżenja tal-istess Kakija Caruana minn rappreżentant permanenti ta' Malta għall-Unjoni Ewropea. Is-sovranità tal-Parlament hija sagrosanta u Richard Kakija Caruana fettillu l-qaswa rappreżentant tal-poplu jieħu deċiżjoni waħdu minflok il-Parlament u aħna nippretendu li l-Prim Ministru għandu jaġixxi fuq dan l-aġir responsabbli u ngħid illegali ta' Richard Kakija Caruana.